Il-Kap tad-delegazzjoni fissem il-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew David Casa mistenni l-Ħamis jagħti x-xhieda tiegħu fateni fil-każ ta' estradizzjoni tal-Whistleblower Russa Maria Efimova. L-awtoritajiet Griegi mistennija jiddeċiedu jekk jaċċettawx it-talba ta' Malta l-estradizzjoni tagħha lejn Malta jew jekk jagħtuhiex refuġju fil-Greċja. Il-mandat ta' arrest ħareġ brabta ma' każ li s-sidien ta' Pilatus kienu qed ifittxu għal miżappropriazzjoni ta' 2000 euro. F'każ ieħor Efimova tinsab akkużata li għamlet akkużi kontra 3 uffiċjali tal-Pulizija. Efimova jissor sewlieni b'informazzjoni dwar il-kumpanija Igrant fejn allegatament kienet tat informazzjoni lil ġurnalista Defni Karwana Galizja li turi li Michel Muscat kienet sit ta' Igrant. Efimova kienet ħarbet minn Malta minħabba biża' imma fl-aħħar ġimgħat tat lilha nnifisha fidejn l-awtoritajiet Griegi wara li ħareġ mandat ta' arrest internazzjonali. David Casa se jkun qed jixhed fuq talba tad-difiża ta' Efimova. Aktar kmieni Casa kien żar lil Efimova fil-ħabs fejn qed tinżamm.